Il-Gvern investa €1,000,000 fil-kindergarten ta' San Juan, dan f'binja ġdida li hija l-akbar waħda ta' tip tagħha f'pajjiżna u li se tilqa' fiha 16 il-għalliema u 215 tifel u tifla. Il-kap tal-iskola sostniet li ilha tinħass il-ħtieġa li jkun hemm ċentru tal-kindergarten ikbar. Minħabba nuqqas ta' spazju konna nisselfu l-klassijiet minn school B, dejjem bifejna school B. U kien konna okkażjonijiet li kien konna npoġġu two groups of children in one classroom li hemmhekk imbagħad sejbati t-tagħlim. B'kuntrarju għal dawn l-isfidi, issa ċ-ċentru l-ġdid qed joffri aktar kumdità u tagħmir bl-aħħar riżorsi biex joffri l-aħjar ambjent ta' kwalità għall-istudenti ċkejknin. Issa b'dan iċ-ċentru m'għadux il-każ. Għaliex dan iċ-ċentru huwa magħmar b'19 il-klassi, play area kbira kif qed taraw, kif ukoll waħda ġewwa għal meta l-temp ma jippermettix. Il-klassijiet huma magħmra b'amara li tagħti ambjent ta' tagħlim mill-isbaħ. Flimkien ma' riżorsi kollha oħra ta' tagħlim li għandna, nkunu nistgħu aħna nagħtu servizz ta' kwalità lit-tfal tagħna. Hija żiedet tgħid li l-ewwel ma tolqot hija l-għajn u li l-ambjent jaffettwa ħafna t-tagħlim tal-ulied sa minn xkunithom. Stqarret li riżultat ta' dan it-tibdil li sar fl-ambjent u r-riżorsi kemm it-tfal kif ukoll il-ġenituri jinsabu sodisfatti. Fi żjara fil-post il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo fisser kif dan huwa parti mill-investiment kbir li qed jagħmel il-Gvern f'diversi ċentri edukattivi. Xhieda oħra ta' kif mill-ġid ekonomiku li qed jinħoloq qed igawdu ċ-ċittadini, xi ħaġa li kkonferma l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna. L-evidenza kollha hija li gvern meta jinvesti u l-flus imorru direttament fl-edukazzjoni l-iktar li sa jaffettwa l-ekonomija. U meta qed ngħid ekonomija mhux biex noqogħdu naraw ir-rati jikbru minn 4-5%, ifissru illi l-standard of living, il-mod kif jgħixu il-familji tal-futur li huma tfal tagħna sa jkun ħafna ħafna ħjar minn tagħna llum. Ġifieri dan huwa sodisfazzjon illi tfal tagħna ikunu iktar żgurati ħajja aħjar minn tagħna.